Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Rose Kawki. U tieżies illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Franġisk ta' Assisi. San Franġisk ta' Assisi kellu imħabba speċjali lejn il-Verġni Marija. U forsi nistgħu nistaqsu ngħidu imma x'kienet ir-raġuni? Ir-raġuni ma kienitx raġuni sentimentali, ma kienitx raġuni egoista, għax kienet taqlalu l-grazzi, għax kienet tgħinu. Imma r-raġuni prinċipali li fuqha bena d-devozzjoni kollha u l-imħabba kollha lejn Marija kienet għax hi kienet il-persuna li tatna lil Kristu, l-Ibn ta' Alla. Il-persuna li tatna lil Ħuna. Ejjew aħna wkoll niċċelebraw dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa bl-istess imħabba u kura u devozzjoni li kellu San Franġisk lejn il-Knisja Omm. San Franġisk fil-Verġni Marija ma kienx jara biss il-Verġni Marija bħala persuna umana, imma kien jara wkoll ix-xbija ħajja tal-Knisja. Fatti spiss japplika l-istess kelmiet li nużaw fil-Knisja għal Verġni Marija, isejħilha Tempju għad-Dejs ta' Alla. Jew nitolbu biex aħna wkoll f'din il-Qudiesa tkun għalina għajnuna ta' grazzja li fija aħna nsiru tabernaklu ħaj, Tempju għad-Dejs ta' Alla. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bil-grazzja tiegħek, San Franġisk ta' Assisi sar jiġbaħ lil Kristu fil-faqar u l-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek bimħabba ħienja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona b'Amittaj u qallu: mur Ninwe, il-belt il-kbira, u xandrila li ħżoniethom telet qudiemi. Imma Ġona qam biex jaħrab lejn Tarsis minn quddiem il-mulej. Niżel ġaffa fejn inserta ġifen sejjel lejn Tarsis. Ħallas il-passaġġ u telaq fuqu biex imur magħhom f'Tarsis, il-bogħod mill-mulej. Iżda l-mulej bat riefnu fuq il-baħar u qamet taqliba kbira. Hekk lill-ġifen kien għoddu nqasam. Il-baħrin twerru u kull wieħed minnhom beda jgħajjed lill-Alla tiegħu. U għadbu l-baħar il-merkanzija li kien hemm fuq il-ġifen biex jaħaffu minn fuqhom. Iżda Ġona niżel isfel nett tal-ġifen, imtett u raqat fil-fond. Imbagħad resaq fuq il-kaptan u qallu: Int kif intrieqed? U sejjaħ lill-Alla tiegħek.
għandhom nejn Alla jiftakar fina u ma nintilfux. Imbagħad bdew jgħidu wieħed lill-ieħor, ejjew nitfgħu x-xorti, ħankunu nafu ta' min ħtija li waqa' fuqna dan l-awġ kollu. Tefgħu x-xorti u x-xorti weqgħet fuq ġona. Imbagħad qalulu, issejdilna, ħtija ta' min ġie fuqna dan l-awġ. X'inhu xogħolok? Min fejn inġej? Liema hu pajjiżek? U minn liema poplu int? Qalilhom, jien Ebrew u nqim lil Mulej Alla tas-sema li jagħmel il-baħar u l-art. Dawk l-irġiel beżgħu biża' kbir u qalulu, dan għax m'għamiltu? Għax billi hu qalilhom kollox saru jafu li kien ħarab minn quddiem il-Mulej. Imbagħad qalulu, se nagħmlu bik biex il-baħar jikkwiti għandna. Għax il-baħar baqa' jżid. Qalilhom, aqbduni u xtuni l-baħar u l-baħar jikkwitalkom. Għax naf li din it-tempesta kollha weqgħet fuqkom ħtija tiegħi. In-nies armaw jaqtfu biex jerġgħu jaqbdu l-art. Iżda ma seħħilhomx għax it-taqlib tal-baħar baqa' jżid kontrihom. Għalhekk sejħu l-Mulej u qalu, ja ħasra, Mulej, nitolbuk li ma titħallinix nintilfu, ħtija tal-ħajja ta' dan il-bniedem. U twaħħnilniex ħatja ta' dem bla ħtija. Għax kontent, Mulej, li għamilt kif oġbok. U qabdu l-ġona u xeħtuħ il-baħar. U l-baħar raqqat il-qilla tiegħu. U l-irġiel qabadhom biża' kbira mill-Mulej u offrew sagrifiċċji lill-Mulej u għamlu wedjiet. U l-Mulej qabad ħuta kbira tibla lil ġona. U ġona baqgħet 3 ijiem u 3 iljieli f'żaqq il-ħuta. U l-Mulej kellem lil ħuta u din xeħtet lil ġona fuq l-art. Il-kelma tal-Mulej rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, Mulej, intellajt li ħajti minn ġol ħofra, ngħidu. Mulej, intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Fid-dwejjaq tiegħi lill-Mulej sejjaħt u hu weġibni. Mill-ġuf tal-art fl-imwiet krabt għall-għajnuna u leħni smajtu. Ngħidu, Mulej, intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Inti tfajtni fil-qieħ ġo nofs il-baħar u l-wiet dar miegħi. L-imwieċ il-kbar u l-ħalel kollha tiegħek għaddew minn fuqi, ngħidu. Mulej, intellajt li ħajti minn ġol ħofra. U jiena għedt, tgerrixt minn quddiem wiċċek. Kif nerġa' nara t-tempju mqaddes tiegħek? Ngħidu, Mulej, intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Meta ġo fija kelli ruħi mħedla, jien fil-Mulej ftakart u t-talba tiegħi telezza quddiemek fit-tempju mqaddes tiegħek. Ngħidu, Mulej, intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-Mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Il-Mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih, Mallem, x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub, inx taqra fija. U dak wieġeb,
Int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu u l-proxmu tiegħi minnu. U Ġesu qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelejn. Dawn neżżawh biċruh biswat u telqu, ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassejs minn dik it-triq u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u rah, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan, wasal ħdejh, rah u tħassru. Resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabathomlu u mbagħad tellow fuq il-bima tiegħu. Waslu f'lukanda u ħa ħsiebu. Il-għada ħareġ biċtejn flus, tahom lil tal-lukanda u qallu: ħu ħsiebu, jekk jonfoq xi ħaġa iżjed, inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġieb ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallelin? Min ħenna għalih wieġbu dak. Qallu Ġesu: mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ma fihx xi tfisser. Huwa wieħed mill-aktar Vanġeli ħfief biex tifhmu. Għax it-tifsira jagħtiha Ġesu innifsu. Imma huwa l-aktar Vanġelu impenjattiv. Mur u għamel hekk int ukoll. Dan hu lek jgħid lili u lilek dalgħodu Ġesu. Fuq dan bena ħajtu San Franġisk li fil-fqir kien jara lil Kristu. Għaliex? Għax San Franġisk kien ossessjonat b'dan il-ħsieb f'moħħu. Dan kien il-punt prinċipali li biddel il-ħajja kollha tiegħu. Alla is-Sinjur, kif aħna anke wkoll f'tal-panki antik insejħulu is-Sinjur Alla, ftaqar, sar fqir u qasam ħajtu mal-bniedem il-fqir, anzi mal-midneb, biex jerfa' lil-midneb. Jew għalhekk nitolbuh il-mulej f'din il-festa ta' San Franġisk li żejjinna b'dan id-donek kbir tal-umiltà. U l-umiltà iżjes noqogħdu attenti għax hi perikoluża. Għax l-umiltà hemm l-umiltà l-falsa. Ħafna drabi naħsbu li huwa aħna jien li qed nagħmel l-affarijiet it-tajba. San Franġisk ma kienx joqgħod iperreċ u jgħid x'inhu jagħmel. Illum kulħadd bl-impika anke fuq il-mezzi soċjali biżżejjed tidħol ftit fuq il-Facebook u tara barra t-tgħajjir u l-weġat li dak huwa ħażin hemm ukoll ħafna ftaħir. It-tajjeb m'hemmx għalfejn noqogħdu nperġuh. It-tajjeb jidher waħdu. U nagħlaq bl-istess fatt
mill-ħajja ta' San Franġisk. Jum wieħed jaqbad il-patrijiet tiegħu u jgħidilhom imxu miegħi ħanippritkaw, ħanwasslu l-kelma t'Alla. U telqu jimxu u reġgħu lura. U l-patrijiet saqsew qalulu inti ma kellikx tmur tippriedka? Qallu meċċejn, meċċ kelma. Ma morx tippriedka, insejta l-priedka. U qallhom il-priedka għamilnija waqt li konna mexjin. Ejjew nitolbu tassew hekk il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla biex jagħmel minna veru nies umli. Għax fl-umiltà fit-tafal tidher il-qawwa tal-artist. U l-artistana mhuwiex jien jew int. L-artistana huwa ħadd għajr Alla. U Alla biftit tajn, biftit tafal li aħna kapaċi jagħmel l-opri kbar. Imma l-opri kbar jagħmilhom hu u mhux aħna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti fil-waqt li niftakru fil-fqajjar ta' Assisi il-bniedem umli li daħal għani fis-sema ejjew nitolbu l-Mulej Alla jilqa' it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu fġieħ l-imħabba għal faqar li kellu San Franġisk ieqaf mal-Knisja tiegħek hija u tgħallem l-imħabba għal faqar fl-ispirtu nitolbu. Mulej Ġesu fġieħ l-imħabba li San Franġisk kellu għal ġmiel tal-ħolqien dawwa l-fema tas-setanin tal-art biex iħarsu il-ġmiel li tal-ħolqien tiegħek u ma nħalluhx jitħassar nitolbu. Mulej fġieħ ix-xewqa kbira li kellu San Franġisk li jkun martri għalik għati s-sabar lill-morda lill-imġarbin tagħna biex jarfu u jsieħbu id-dbatijiet tagħhom ma' ta' Kristu nitolbu. Mulej Ġesu fġieħ l-imħabba li San Franġisk kellu lejnhom ibnek għax kienet hi li tatna lilek bħala aħuna. Għamel li aħna nikbru billi nsiru nixbħu lil San Franġisk fil-qadi u fl-umiltà nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk Mulej tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Nixtieqek nagħmel talba speċjali llum anke għal familji tal-immigranti tagħna. Din il-qudiesa partikolarment ħafna mill-Awstralja immigranti Maltin ikunu maqudin magħna fit-talb. Jew nitolbu biex il-Mulej jagħti l-qawwa u l-paċi tiegħu lil kull familja bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj int mexxejt lil San Franġisk lejk mit-triq tal-faqar. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll narfu naslu għandek b'umiltà u b'imħabba sinċira. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ibbirek intu Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek
frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott iddiljaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nersqu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misteru tas-salib li miegħu San Franġisk t'Assisi intrabbad bil-ħrara kollha ta' qalbu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti timla dejjem il-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek u tħeġġiġna bl-eżempju sbieħ tagħhom u tilqa' it-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Rose u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom mal-Lammarija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda ruħi tkun imfejqa.
nitolbu. Nitolbuk mulej biex bitqarbina li għamilna insiru nixbħu lil San Franġisk ta' Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu ħalli nimtlew bil-qawwa ta' imħabtek u nħadnuha għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Nixtieq illum dal-għodu inselmu lill-Omna Marija b'silta min talba ta' tislima lill-Verġni Marija miktuba propju minn San Franġisk. San Franġisk il-Verġi Mqazza Marija kien iselmilha b'dawn il-kelmiet. Sliem palazz tiegħu, sliem tabernaklu tiegħu, sliem dar tiegħu, sliem il-bies tiegħu, sliem għaddejja tiegħu, sliem om tiegħu. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.